L-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delia jinsab kunfidenti li se jerġa' jsir mill-ġdid Kap Nazzjonalista. Dan ġie rrapportat fil-gazzetta Kullħadd tal-ħadd fejn irrapportat kif sondaġġ li sar fil-ġimgħat li għaddew wara li Delia qed igawdi l-appoġġ ta' 51% tat-tesserati. Ingħad kif jidher li l-kampanja għal Kap Nazzjonalista issa bdiet tieħu xejra differenti. Dan kif fil-waqt li fil-bidu tagħha għajnejn bosta kienu fuq Alex Borg u x'se jagħmel. Delia beda jaħdem u qabad ir-ritmu tajjeb skont nies qrib tiegħu. Il-kulħadd irrapportat kif nies qrib Delia sostnew kif il-kandidatura ta' Borg għamlet aktar ġid lil Delia, hekk kif iż-żewġ kandidati setgħu jitqabblu ma' xulxin. L-esperjenza ta' Delia ħarġet aktar b'mod ċar. L-istess rapport jgħid kif minkejja li kienu qed jibżgħu minn Borg, illum qed jgħidu imnalla ħareġ għax qed joħroġ id-differenza bejn it-tnejn. Il-kulħadd irrapportat kif dan is-sondaġġ ħareġ kif Delia baqa' jgawdi l-appoġġ fost it-tesserati fl-ewwel 4 distretti u żied l-appoġġ fost it-tesserati f'distretti oħra pass id-distrett, id-9 u l-10 distrett. B'tnaqqis mill-5 distrett bil-deputati Tony Bezzina u Stanley Zammit, it-tnejn fost il-ftit li qed jappoġġjaw fil-miftuħ lil Alex Borg. Ir-rapport immarka artiklu sinifikanti miktub minn Ranier f'Sadni fit-Times fejn fih attakka lil Alex Borg. F'Sadni huwa ħassieb qrib ħafna ta' Roberta Mezzola u l-establishment nazzjonalista. Il-kulħadd spjegat kif persuni qrib l-establishment qalu ma' terzi li f'Sadni ripped through Alex and exposed him for what he is, a shallow picture-perfect politician with no real substance. Innotat ukoll kien artiklu ta' Shift News li fih intqal li Alex Borg huwa the PN's Theatre of the Absurd fejn Borg ġie deskritt bħala influencer filwaqt li faħret lil Adrian Delia. Il-kulħadd spjegat kif Delia jinsab imdawwar b'nies li qatt ma kienu joħolmu li jkunu qed jagħtu l-appoġġ tagħhom fosthom Father Joe Borg, l-eks deputat u l-avukat tar-Repubblika Jason Azzopardi, id-deputat Karola Aquilina, l-eks direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u impjegat ta' Mezzola Gordon Pisani u l-eks segretarji ġenerali Luis Gallia u Austin Gatt. Intant minkejja l-popolarità tiegħu fuq Facebook, Alex Borg qed isib diffikultà biex jikseb postu fost it-tesserati li ma' persuni jridu jażlu kap ġdid.